Il-ħamis fil-għaxija l-Partit Laburista fakkar Jum ir-Repubblika li se tiġi ċċelebrata l-ġimgħa. F'diskors qasir li għamel il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat qal li s-sena li ġejja pajjiżna se jkun qed ifakkar iluq l-40 sena minn mindu Malta saret Repubblika. Għal din it-tifkira l-Prim Ministru ħabbar li f'Jannar li ġej il-Gvern se jkun qed jerġa' jdur fuq l-artisti Maltin biex f'Diċembru tas-sena d-dieħla jsir mafkar kif jixraq biex ifakkar it-tweqqif ta' Malta Repubblika. Din id-darba s-sejħa mhux se tkun biss għall-mafkar imma anke l-idea ta' fejn jista' jitqiegħed il-mafkar. Il-mafkar se jkun qed jiġi inawgurat bħala parti mill-attivitajiet li jfakru l-40 sena meta l-Parlament Malti waqqaf ir-Repubblika ta' Malta, maġġoranza storika minn żewġ naħat tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Dawn l-attivitajiet se jkunu qed jalqu sena sħiħa ta' attivitajiet li jfakru anniversarji differenti tal-ħelsien ta' dħul Malta fl-Unjoni Ewropea, tal-kisba tal-indipendenza u twaqqif tar-Repubblika ta' Malta. Waqt iċ-ċeremonja li saret fil-Belt, il-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat, l-amministrazzjoni tal-partit, segretarji parlamentari u kandidati għall-Parlament Ewropew poġġew fjuri quddiem lapida li hemm mal-faċċata tal-bini tal-Parlament b'tifkira ta' Jum ir-Repubblika. F'diskors tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-ġejja tar-Repubblika tfakkar f'bidla kruċjali f'pajjiżna fejn waslet biex ikollna kap ta' Stat Malti. F'din l-okkażjoni il-Prim Ministru ratħar lill-President George Abela għall-Presidenza dinjituża e kif kompla jibni fuq dik il-ħidma li wettqu presidenti ta' qablu.